Father Hilary Taliaferro, il-fundatur tal-Millennium Chapel f'Paceville, jgħid li jaqbel li l-pieni għal min jinqabad jabbuża jew juża vjolenza fuq anzjani għandhom jihraxu. Waqt Breakfast News fuq One, Father Hilary jgħid li f'Paceville u ż-żona tal-madwar l-anzjani jibżgħu joħorġu waħedhom fil-għaxija. Wara ħinijiet pereżempju jiġi biex jgħidlek jien ma niġix il-quddiesa ta' fl-għaxija, biex immur lura immur waħdi nibża għax għandha persuna ta' Dimitriqa ta' Paceville jew Miswiqi għandha tibża. Jisħaq fuq il-bżonn ta' preżenza ikbar ta' pulizija f'dawn iż-żoni u anke l-preżenza ta' assa f'Paceville. Il-preżenza hemm irrida jiena mhux da u ma jidhirx stak pulizzjes billi il-pulizija iġib rispett hemmhekk hemm bżonn substation jew assa ta' pulizija ġo Paceville. Meta speċjalment fis-sajf, meta inti għandek dik il-kwantità kbira ta' nies, għandek f'weekend għandek 30,000 ruħ li qegħdin jiffrekwentaw. Kif tippretendi kif tippretendi assa waħda tilħaq ma' u l-assa qiegħda fejn qiegħda wkoll. U fejn qiegħda. Father Hilary jgħid li jaqbel li l-pieni għal min jinqabad jabbuża jew juża vjolenza fuq anzjani għandhom jihraxu. M'hemm l-ebda dubju li ġiet huma importanti għas-soċjetà. U l-istatistika hija ovvja li qed jiżdiedu l-vjolenza fuq l-anzjani. Aħna f'Paceville tisma' minn dawn l-affarijiet, Paceville u Swieqi hija residenza ta' anzjani pratikament illum. Iż-żgħażagħ kollha ħarġu minn hemm biex joqogħdu barra, ġifieri li baqa' n-nies kollha anzjani, ħafna minnhom jgħixu waħedhom. U allura tajjeb li nipproteġuhom. Fis-sigħat li għaddew il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar li gvern ġdid imexxi liġijiet biex jihraxu l-pieni għal min jinqabad jabbuża jew juża vjolenza fuq anzjani u persuni vulnerabbli. Gvern ġdid idaħħal ukoll liġi li tipproteġi lill-anzjani minn abbużi minn persuni li jippruvaw japprofittaw ruhom minnhom. Skont tarif mogħti mill-Pulizija bejn l-2008 u s-sena l-oħra kienu 3,000 l-anzjani li kienu vittmi ta' vjolenza, serq u frodi.